L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA fetħet konsultazzjoni pubblika fuq l-introduzzjoni ta' separazzjoni tal-iskart obbligatorja għal kulħadd, inklużi entitajiet governattivi, djar, postijiet kummerċjali u organizzazzjonijiet. Sal-lum il-ġurnata m'hemmx obbligu għas-separazzjoni tal-iskart tant li qed ikun hemm ammont konsiderevoli ta' skart li jista' jiġi riċiklat imma li għadu qed jintefa' fil-Borża Sewda u bekk jintilef. Biex pajjiżna jkun konformi ma' l-obbligi tal-Unjoni Ewropea f'dan ir-rigward, il-pjan hu li jiżdiedu l-isforzi ta' kulħadd biex bekk ikun hemm titjib fil-kwantità u l-kwalità ta' materjal riċiklat filwaqt li jitnaqqas il-volum ta' skart li jintbagħat fil-miżbliet. Ir-regolamenti proposti għas-separazzjoni tal-iskart mandatorju se jkunu pass kbir il quddiem għal pajjiżna f'termini ambjentali. Sal-2035 dan se jwassal għal żieda fir-riċiklaġġ u tnaqqis drastiku tal-iskart imħallat li jintrema fil-miżbliet. Is-separazzjoni tal-iskart mandatorja se twassal ukoll għal titjib fl-indafa ta' nħawi residenzjali u anki kummerċjali permezz ta' kampanji edukattiva u qafas legali li se jiskoraġġixxu ir-rimi ta' boros ta' skart illegali f'postijiet pubbliċi. One News tkellem ma' Claire Cordina Borch li hija deputat direttur fih dan l-ERA dwar għaliex huwa importanti li l-iskart ikompli jiġi separat kif suppost. Importanti li dik ir-riżorsa tiġi separata tajjeb fil-borża il-griża jew il-borża il-bajda biex aħna nkunu nistgħu nerġgħu nirriċiklawha u nagħmlu prodotti ġodda. Is-separazzjoni volontarja tal-iskart fid-djar tagħna saret aktar popolari f'dawn l-aħħar snin. Is-sena l-oħra Malta reġistrat rekord fl-ammont ta' skart separat illi nġabar. Madankollu l-Kunsilli Lokali, l-NGOs u partijiet interessati oħrajn appellaw għal regolamenti mandatorji għas-separazzjoni tal-iskart sabiex jiżdiedu r-rati ta' riċiklaġġ u jiġu konsolidati l-ġestjoni u l-infurzar tal-ġbir tal-iskart. Qed jiġu proposti żewġ emendi għall-avviż legali li għandhom lan li introduċu fil-leġiżlazzjoni nazzjonali is-separazzjoni tal-iskart mandatorja fis-sors. Dawn ir-regolamenti se jiġu introdotti b'mod gradwali flimkien ma' kampanja edukattiva nazzjonali sabiex jiġi żgurati li l-pubbliku ikun infurmat b'mod adegwat qabel dawn il-liġijiet jidħlu fis-seħħ. Mela fil-futur billi toħroġ liġi m'intix se tbiddel id-dinja. L-ERA flimkien ma' entitajiet oħra se jkunu qegħdin inidu kampanja pubblika ta' informazzjoni bi wieħed u ieħor ta' xi 6 xhur illi ħajkunu qegħdin jgħinu lil kull min tolqot din il-liġi biex iġib ruħu in line mal dal-obbligi. Mbagħad ovvjament ma jonqos illi war li kulħadd suppost fehem x'suppost ħajkun qiegħed jagħmel, jibda l-infurzar ta' min xorta jibqa' jirreżisti li jikkontribwixxi bil-mod li għandu jagħmel ħalli innaqsu l-ammont ta' skart li qed jidħol fil-miżbla. L-abbozzi ta' dawn ir-regolamenti ġodda jistgħu jitniżlu minn fuq era.org.mt. Il-pubbliku huwa msejjaħ sabiex jibgħat l-opinjoni tiegħu dwar is-suġġett sal-5 ta' Diċembru permezz ta' email fuq era.policy@era.org.mt.